Il-festa Maltija taħlita ta' devozzjoni, reliġjon, briju, marċi, murtali, armar, volontarjat u ħafna aktar. Dan kien l-ewwel sajf li l-festa Maltija ġiet iċċelebrata bħala wirt kulturali intanġibli tal-UNESCO. Il-professur Jean Paul Baldacchino li kien l-awtur tal-applikazzjoni biex il-festa Maltija tikseb dan ir-rikonoxximent qal li l-UNESCO tiddefinixxi l-festa skont kif il-komunità tqisu tara fil-festa. Il-UNESCO mhix qegħdem biex tiġġudika u tevalwa x'inhi u x'mhijiex il-festa. Kif kien indika l-antropologu Jeremy Bosvin li għamel żmien jgħix f'Malta u studja fil-fond il-festi Maltin, il-pika hija element tal-festa. Il-professur Baldacchino rrimarka li dan l-element għadu ħaj fil-festi u kien ippreżentat fl-applikazzjoni biex il-festa tingħata l-unur mill-UNESCO. Il-pika taqqat fis-sens jekk għandek każin A u forsi każin B għandhom dil-pika l-iktar persuna li tinteressom, l-iktar persuna li jħossuhom viċin tagħha huwa preċiżament il-għadu tagħhom. Tifhem? Jiġifieri l-pika mill-mod tagħha taqqat, so ma ndarhomx kontradittorji. Bosvin ġie għall-ewwel darba Malta f'Settembru tal-1961 fejn kiteb it-teżi tad-dottorat li l-qudiem ġiet ippubblikata bit-titlu Saints and Fireworks: Religion and Politics in Rural Malta. Bosvin ammetta li kien żbaljat meta bassar li l-festi se jispiċċaw. Il-mod ta' kif qed tiġi ċċelebrata l-festa evolva maż-żmien. Illum il-ġurnata daħlet il-kultura tad-disko kwistjoni li toħloq xi ftit ta' tensjoni bejn il-ġenerazzjonijiet. L-UNESCO mhix qiegħda biex tiddefinixxi b'mod statiku x'inhi l-festa, ma l-festa tinbidel ukoll ma' żmien u l-UNESCO tirrikonoxxi dawn it-tibdiliet. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar hija l-komunità li tiddeċiedi d-diskors huwa posthom jew le. Il-professur Baldacchino rrimarka l-element ta' inklużjoni fil-festa fosthom ix-xogħol tal-każini biex iqarbu l-itfal u żgħażagħ għall-kultura mużikali kif ukoll l-aspett volontarju fil-maħżen tal-armar.